post viċin tax-xatt, iżda m'ammur kważi qatt. Il-grada tiklet bil-melħu biż-żmien, min jaf kemm ħabtet ix-xemx fuq dal-bibien. This is Kwartak Tib, 15 minutes of Malta's most loved books, brought to you in our special podcast by the National Book Council of Malta. This book, Fil-Parlament Ma Jikbrux Fury by Oliver Frigieri, is read by Antonella Aksisa and Mikhail Bazmajan. Ma toġbokx tiri passeġġata ċerbru. Staqsa lil sieħbu? Din passeġġata oħra speċjali prattika wkoll dalwaqt naslu. Silvia qiegħda tistennina b'kikra kafe sħuna u b'ħafna tbissim u ħarsa bih issa tara. Ħabba darbtejn fuq il-bib ta' Silvia u niżlet minnu fih tiftaħlu, ferħana settir li ratu. Bisitu fuq ġbinu u stednitu jidħol. ċerbru kien diġà tela t-taraġġ u ntasab komdu fuq pultruna. Ma morx il-meeting. Staqsija li ma wieħed. Bħallum trid tażel, hemm tnejn. Qaltlu bit-bissima ġentili. Li ma trid, din gżira ħielsa hekk hemm miktub. Weġiba b'ton nebbixi. Silvia ntefet i wkoll fuq pultruna u tmatred blaħtieġa. Ma tafx li lili ma jinteressani xejn minn kull ma jiġri f'dil-gżira, xejn. Isni nħossni maqtuwa minnu bħal fjura f'vażun. Ħajja l-ftit u mifruda mill-fera kollha fl-ilma. Hekk qisni. U nħossni tajba. Sakemm għandek l-ilma. Iċċajta Karlu Manju. L-ilma ma naqasx sa issa. Inti ftit minn dak l-ilma li żomni ħajja. Maħallina minn dan. Inti wkoll ma mort ebda meeting illum? Lili ma tinteressanix il-politika. Ħatafa Karlu Manju. Ma tinteressakx meta ma titkellimx ħlif fuqha, ċanfritu? Bħalek sa ċertu punt. Għandek żball u żball kbir. Jien ma mmurx għax tassew minix interessata. Inti ma tmurx għax ma nafx għaliex. Jiena ma mmurx għaliex xbajt nara żewġ nofsijiet żgħar jiġġieldu bejniethom meta tnejn flimkien jistgħu jiffurmaw xi ħaġa sħiħa u waħda. Inti ma tmurx għax minn klimek stess ma jinteressak xejn aktar, anqas il-ħaġa sħiħa. Hemm differenza bejn l-indifferenza tiegħi u tiegħek. Weġiba u der sodisfatt fi kliemu. Silvia waqfet taħseb. Ħarset leħ bil-ħlewwa u soktat. Għandek raġun, forsi għandek raġun. Inti wkoll għandek raġun għalkemm qiegħda tajt il-kuntrarju ta' kull ma qiegħed ngħid jien. Għandek raġun inti li ma tridx taf aktar u għandi raġun jien ukoll li rrid naf iżda ma nistax nifhem din it-taħbila kollha. Minu biret għal kollox bħalek u minu weġġa u delus bħali. Huma tnejn fil-modija li ma twassalx għal xi waħda miż-żewġ pjazzett kbar fejn inġabru n-nies kollha bħalissa. Sewwa għatlek li moħok fil-politika? Qaltlu biex tagħti raġun li l-annifisa għalli kienet qaltlu qabel? Jien minix, li ma jinteressani xejn. U fil-fatt se nitolbok taqleb id-diskors. Din gżira ċkejkna iżda din il-kamra kbira biżżejjed biex il-gżira ma tasalx sawn. Issa qiegħda nordnalek taqleb is-suġġett. U qamet, resqet leħ u bisitu fit-tul. Minix se nħalli l-pajjiż jiddettali kif ngħixu x'naħseb. Minix fost l-isfruttaturi, fost l-apatiċi, jew fost dawk li jolew biżżejjed biex jistgħu iħarsu l-isfel u jgħidu li ma jaraw xejn u jħossu xejn. Anqas fost dawk li jaqblilhom ma jaraw u ma jħossu xejn. Ninsapaw wisfel bħalek, bħan nies medji kollha, iżda t-tinda tiegħi jidħol fiha min irrid jien biss, u minna jgħaddi r-riħ li niftaħlu jien. Fimt? U nfaqet titħaq daħka kbira li dwit mal-kamra kollha. Minix niċċajta, toħodniex biċċajt. Id-bissima tagħha laqtitu u ħabba bil-moħbi kif kien jagħmel is-soltu. Lil Silvia kien ilu jafa snin u l-imħabba ta' bejnietom issaqqiet, kibret u ssaħħet. Iżda baqgħu ma żewġux. Ġieli kliemhom waqafu hekk u bħalli kieku għaġlu biex jaqilbu l-paġna. Ġieli fitxu li jikkonvinċu ruhom li ma kienx hemm għalfejn jikkomplikaw ir-relazzjoni ta' bejnietom għax jekk l-imħabba kienet imħabba, ir-rabta formali ma setet iżżid jew tnaqqas xejn. Fin-naħa ta' ġewwa taħsiebhom kien hemm l-esperjenza ta' ħbieb oħrajn li l-koll miż-żewġin u mdawrin bit-tfal kienu jidhru xewqanin ta' xi ħaġa oħra. Kienu jafu bosta stejjer ta' żwiġijiet imfarka jew għall-inqas imxelfin. U baqgħu kif baqgħu aktar minħabba r-rieda tal-ambjent milli minħabba r-rieda tagħhom. Karlu Manju kellu d-dubji tiegħu u ma kienx jaf jaħbihom. Għandek sigaret. Talaba waqt li jolla wiċċu minn fejn kien fih il-pultruna u ħares liha fit-tul. Sigarett, ma nafekx tpejjeb. Nista' npejjeb? Ħatafa bil-ħlewwa. Tista' imma aħjar tiddeċidi jekk tpejjibx jew le?
Iddeċidejt issa stess nixtieq impejjeb u sa se oħra inkun tajtom serraħ rasek. Impejjeb meta rrid u nieqaf meta rrid u bħalissa irrid. Nervus? Staqsitu? U fetħet kaxxa tal-fiddam edha b'gost fuq it-tavolina u offritlu wieħed. Għadek sospis, meta se jerġgħu jibatu għalik. Karlu Manju għamlila sinjal goff brasu biex ifissrilha li iva. Il-bixra ta' wiċċu kienet tixidlu ħajta ta' diqa u tħassib. Issa ili żmien twil barra u ma rridx ngħid li jien inkwetat iżejjed, anzi jrid ngħid li jien kalm għall-aħħar. L-emozzjoni mhix se tagħmel bija aktar milli missa u moħħi jgħidli li għadha ma waqgħetx id-dinja u jekk taqa' la nkun waqgħajta jien u lanqas mi se tkun waqgħet b'rispett tiegħi. Imma tkun waqgħet fuqek, komplitlu bleħen ta' tnejda waqt li resqet leħ fuq idriħ il-pultruna. Fuqi? Staqsa mistaġeb waqt li qabbat is-sigarett. Fuqhom trid tgħid? Huma sospendewni, huma jaħdu mhux jien. Jien kull ma għamilt li ma morġ darba x-xogħol. Dejjem mort u qatt ma ġew jieħdu li bidi, ma morġ darba u sabu x-xoqqa f'moxta. Huma aktar dajfa milli jidhru. Jikmandaw minn barra u jobdu minn ġewwa. Min jikmanda mhux kuntent, Silvja, għax mhux biss isib ruħu waħdu, iżda ma jkun jista' jafda lil ħadd. Fuqu hemm ħadd ieħor li jikmandah jobdi. Il-kmand ta' min jikmanda u emil ta' ubbidjenza. Jgħad imbagħad xi ftit għax flus fil-but m'għandix imma għadni ma mitx bil-ġuħ. Unħossni ħieles aktar minn qatt qabel, inqum x'in irrid u ngħaddi l-jum kif joġobni. Jekk titla' x-xemx inselmilha u jekk tinżel ukoll. Huma iselmu lil min jikmandhom biex jikmandaw. Ix-xemx tagħhom tintefa' u tiksaħ malajr. Malli huma wkoll ma jikmandawx jispiċċaw sospiżi bħali. Jobdu lil ta' fuqhom u jikmandaw lil ta' taħtom, dawra durella. Taħseb li sospendew kax ma morċa xogħol darba? Staqsitu b'ton ironiku li jixet weġiba? Le. U karkret il-kelma bistaġibu b'tenerezza. Le, da żgur li le. Waqaf jaħseb, mbagħad qalilha. Minix wieħed minnhom u jekk minix magħhom, jiena kontra tagħhom. Sa hemm biss wasal magħhom. Tridni nikkundannhom? Ma nasalx, hemm minni, anzi, nitħassarhom. Ipinġu id-dinja blapes imgiddem li għandhom jitbandal bejn xoftejhom. Iridu jdaħlu lil kulħadd fil-kaxxun dejjaq ta' moħħhom. U min ma jidħolx u għadu jistmerruh. Ħalli ngħidlek ħaġa. U waqaf ħares leha. Meta komunità taħseb li m'hemm xejn x'tagħmel u lafa dal-proġetti kbar u la hemm ħsibijiet kbar x'taħseb u la hemm ideali xi tfittex, il-poter isir delizzju, bħal chewing gum li tomoda l-ħin kollu. Meta f'soċjetà jiġri li l-uniċi nies li joddu jkunu dawk li waħlu r-ritratt tagħhom mal-ħajt u jduru bib jittalbu s-seta u jitilgħu fuq trakk iħampqu kontra dak u ieħor u jiġbru madwarhom ġgajta nies xkejknin, dik is-soċjetà tkun saret mill-ġdid soċjetà primittiva fejn hemm żewġ klassijiet biss. Dawk li jollu rashom u dawk li jbaxxuha, is-sidien u l-qaddejja. Issa fil-fatt kollha kemm huma qaddejja. Iżda l-qaddejja joħolqu s-sidien. U malli s-sidien jinħolqu, il-qaddejja jkunu jridu li huma wkoll jieħdu sehem fis-seta li huma nfushom ikunu taw lis-sidien. Kulħadd jiggranfa ma' muntanja u jaħseb li se jirnexxielu jobbroxa il-muntanja tal-poter. Dawn is-sidien ma jistgħux jagħmlu li jridu għal kollox, għax il-qaddejja jikkmandawhom minn taħt ukoll. Il-qaddejja veri jkunu dawk li ma ħadux sehem biex jinħoloq is-sit. Il-poter jiżvoga fuq minn ma jkunx bnieħ. Mela anki s-silenzju, l-indifferenza, l-apatija, l-ironija jsiru dnubiet kbar, Silvja. Dawn huma dnubiet tiegħi. U kburi bihom, ma nqerrhomx. Silvja ħadet nifs twil il-ġewwa u baxxi trasa lejn l-art. Min se jbiddilha lil din il-gżira? U meta? Karlu Manju ma qal xejn u jistennit kumment minn għandu. Nammirak tassew. Iżda m'intix se tbiddilha inti, jisobija ngħidlek. Naf. Tbissem u ħares liha b'wiċċ bħalli kieku ferħan. Naf. U mbagħad baqa' se jirritenni l-kelma bil-ħatfa. Imma id-diżapprovazzjoni kif qiegħda tara tinħass u tipprovoka. Toqroshom lil dawk li jaħsbu li huma mexxejja tal-preżent u li jikkonvinċu ruhom li huma l-pjanifikaturi tal-ġejjieni. Gżira żgħira nista' din il-qata jaħsbu li huma l-proprjetarji tal-kotra. Ma jifmux l-anakronizmu li lin mix-xatt. Imma tinsiex, id-diżapprovazzjoni taqta' fil-laħam il-ħaj.
u min huwa jura s-solitudni tiegħu u kburi biha u wkoll provokanti. Jistgħu jissospenduk ngħidu aħna Silvja, jistgħu jissospenduk sewa għax ma tkun għamel xejn. Għax li ma tagħmel xejn u diġà emil fih innifsu. Dan ma jfissirx li l-ħaq ma jridx isir u li l-inġustizzja ma titlobx riforma mill-qiegħ, ifisser biss li l-ħallil m'għandux jinqabad minn ħallil ieħor. Silvja baqgħet tisimgħu b'interess u ftakret li kienet kisret kelmita meta talbitu kważi bikmand biex ma jitkellimx fuq il-politika. Issa li Karlu Manju reġa' beda jħaqqaqa pas-soltu ħallitu jissokta u xtaqitu jgħid aktar. Daqskemm kienet tħabbrek li żżommru ħalbot mill-ħajja storbjuża tal-partiti, daqshekk ieħor kienet tisma' l-istorbju wara bieba. U ma setgħetx taħlef li għalkemm qatt ma resqet xejn lejn ħalqa, kienet sajma għal kollox minn kull ma kien qiegħed jinħema taħt imneħira. Fil-passiġġati twali kienet tagħmel xi drabi waħedha u xi drabi oħra ma' Karlu Manju nnifsu, fl-inħaw imbeda tal-kampanja fejn il-klieb kienu għadhom jistgħu jiġġerrew u jinbħu u jinstemaw u fejn il-karettun taż-żiemel seta' jgħaddi trionfalment u jisraq l-attenzjoni. Kienet tifraħ lilha nnifisha li għall-inqas kienet tfadal irkejjen mhux mirbuħin mill-invażuri. Kellha żball. Minn bejn ix-xuq tal-blat kien jikberu jbajjat kullimkien in-narċiż ħieni u l-fwieħa tiegħu kellha l-ħila tipprovoka anki lil moħħ li żjed bieret. Mewġ fuq mewġ ta' fjuri jitħarku kemm maż-żiffa. Imma kellha żball. Ftit li lin kien hemm ukoll il-graffiti tal-partiti. Xi kelma miktuba ħażin u tiftijem tajjeb. Viva l-partit tagħna. Ma nafux ngħixu. Għadna ma tallimniex kif ngħixu flimkien. Forsi għax ħadna rajna fidejna u nħasadna. Forsi qatt ma kellna nagħmlu dan il-pass, min jaf. Ma rridx ngħid hekk. Pajjiż bi storja qadima, gżira xieħa u moħħa fuq il-werqa. Mhix tarbija din il-gżira, anzi ix-xieħa u l-anzjanità tagħha imgeżwra fil-faqar u fil-ġieħ, fl-isfruttament u fl-istorja, m'għandha xejn anqas minn taħat ieħor. Imma għadna ma tallimniex ngħixu flimkien. Gemgmet Silvja waqt li ħsieba reġa' lura mill-beraħ tal-eliqi miżawdin bin-narċiż għall-eluq tal-kamra b'Karlu Manju mħasseb qudiema. Ma nafux. Imma ma jfissirx li l-ġlieda ma tridx isir. Qabes minnu fih? Il-ħaq irid jintlaħa għaliex il-klassijiet għadhom biġġielda ma' xulxin u l-livell medju irid jitla' għalih kulħadd billi minnu għoli iż-żejjed jitniżżel u minnu fil-baxx iż-żejjed jittella. Il-Kristjaniżmu politiku wkoll għad li l-politika jinqeda biha biex ibiddel kollox u lil kulħadd fi knisja waħda li riesqa lejn l-eternità. Dan hu li għadna ma fimniex li l-ġlieda għal ħaq u t-tribaliżmu tal-partiti ma jmorrux flimkien. Fil-partiti jmexxu s-sidien u jobdu l-qaddejja. Il-ħaq irid iseħħ Silvja, iżda mhux bit-tlewwim tal-ħaddiema bejniethom. Erġajt irbaħt li Karlu Manju. Erġajt daħaltni fl-argumenti tiegħek, nibxitu. Ma rbaħtlekx, le, Silvja, ma rbaħtlekx. U qam minn il-pultruna u għannaq lil-mara tiegħu. Ħassis buħija sħuna ta' ġisima u fem kemm qawwija l-ħajja fi ġmiela, imqara l-waqt wieħed u qasir meta mhix imxekkla mid-differenzi. Biesa u ħass in-nifs ħerqan tagħha jiksilu wiċċu. Baxxa leħnu u fesfes il-klim f'widinta. Ma rbaħtlekx għax il-ħsieb ma jirbaħ qatt lil-ġmiel. U fuq kollox maħniex nitkellmu fuq il-partiti ma fuq il-valuri. Naf. Qaltlu bil-ħlewwa waqt li xuxita tħabblet ma' wiċċa u reġa' mbuttala xara f'postu. Meta l-partiti jsiru skop fihom infushom, il-valuri josfru. Il-partiti huma biss mezz sekondarju temporanju għal-valuri. Fart nisranija l-valuri jridu jimbtu minn ġewwa, ma mhux jinqraw fil-liġijiet jew fuq il-kartelluni. Il-partiti jintrikbu mis-sidien. Mis-sidien, tennit miegħu Silvja. Mis-sidien. L-onorevoli u d-diżonorevoli dawk huma s-sidien. Għalila u ħalla leħnu jindifen f'ħaddejja marsusin ma' wiċċu. L-onorevoli Silvja. Inkija bid-daħka u jidaħqet ukoll. Titħaks bl-onorevoli għaliex tkun ħati taksur ta' privileġġ, weġbitu. Karlu Manju ħares fit-tur f'wiċċa u reġa' li kienet sabiħa. Intebħet u tbismet ferħana. Kemm gburija għaliex rat li ma kienx hemm dnewwa fajneħ. Hekk saret tafu minn żmien qabel, żagħżugħ ħassibi u mnikket, mimli ideali u dajjef. Ħerqan u mitluq. Il-kliem fuq il-sinu kien jimbaram bħal mewġa ħafifa wara oħra f'oċean mimli u hi kienet teda tisimgħu u taħseb. Seta kien aktar sempliċi u kien ikun aktar kuntent.
Ġieli staqsitu kienx kontent. Minix, għalix m'għandix il-ħila nirbaħ li l-nifsi u ngħaddi l-ħajja bla ħsieb ta' xejn. Id-dinja ma fassaltix jien, u anqassem biddilha jien. Tenniela kemm il-darba bħajta malinkonija li issa drata fih daqs ir-raxxa fwiħa li kien jidlek maħaddeħ. M'intix kontent, naf. Qaltlu bitnejda u għanqitu magħha. Minejn ġej dan in-niket kollu, Silvja? Mill-qagħda politika tal-bieraħ u tal-lum, jew mis-sens tal-ħajja nifisha li trabba miegħi. Inti ferħana? Staqsija? L-Onorevoli Silvja. Issa biħa Silvja, inti ferħana? Dan u privileġġ tiegħek. Stqarrila bil-leħen deċiż li kien irabbi meta jidirlu għal waqt itqosra? Jien? Kontenta? Staqsitu b'ton ta' tweġiba waqt li nħallet kemm mit-tannieqa u tħajret titħaq ħafif? Silvja ftakret li hu kellu l-ħila jaqbad jibki anki jekk jilmaħ werqa li dbielet. Baqa jibża. Kull jum għall-ewwel darba qisu għadu abitant ġdid tal-art. Mill-wasla tal-lejl u mill-waqa tad-dlama mmieq tiegħu. Ma nesaqqat lin-nanniet li laħaqhom ħajjin fl-aħħar ftit snin ta' xjuħithom u rom niżlin dritti b'xarhom mimxud bħas-soltu u b'wiċċhom serju bħal qabel fil-ħofra fonda tal-familja fejn kien hemm l-ispazju merfuħ ukoll għal niesu u għal nifsu. Qabditu kemm il-darba jħares ċas lejn is-siġar li jkunu weqfin kalmi fil-ġranet tal-bnazzi u li jitħarku fil-jiem taż-żiffa u li jitawġu fil-jiem tal-maltemp. Ratu jinżel kobba fl-art u josserva d-dut miexi. Jammira n-nemel ħabrek biex jaħżen ġidu u jifraħ meta jilmaħ il-pitir rossi jerġgħu jinvadu kullimkien u jersqu żejjed lejn il-bnedmin lesti biex jaqbduhom u jittama li ebda gabjetta ma tirbaħhom fiha. In-niket tiegħi twilet miegħi, Silvja. U l-politika ma tagħmel xejn għajr ta' tieħ tifsira sekondarja li tgħaddi bħal kull staġun marit li l-marda tiegħu mhix ħlif marda tas-sena kollha. Mhix għalija t-taqbila tan-nies goffi, Silvja. Aħna maħniex onorevoli għax għadna ma bbisniex u ma xrafniex. L-onur tagħna huwa differenti u ma jaf bih ħadd. Arrafa bejn ħini u mnikket? Aħna nirfsu bil-mod li ma mmorrux nafġu xi dudu li għandu l-jett bħalna jgħix u huma jgħaddu jiġru bil-gaffa goffa u jordmu lil kulħadd u kollox, Silvja. Boloħ li aħna għadna ma xrafniex. Aħna nifirħu bis-solt u ma jiddieħqu bil-liri li mhumiex biżejjed. Aħna nitbekkew il-mewt ta' asfur li ġorr ix-xita tqila u ma jimpressjonawx ruhom miċ-ċikluni u mill-uragani. Maħniex mir-razza tagħhom, Silvja, u l-ħtija tagħna. L-umiltà tiegħu kienet mimlija stmerrija gburija għalihom. Huma li ħadu l-pjaneta f'idejhom. Silvja writu li femitu u qablet miegħu u reġgħet tanqitu bisitu fit-tul. Fil-kamra mixawla kemm blampa li ma turix ħafna, waqgħet il-ħemda mal-tnejn qabdu id xulxin u ntrassu fuq l-istess pultruna. Hi qiegħdet il-labra fuq id-diska li kienet tħobb dejjem u l-mużika mlit kullimkien. U ċassu ħiemet, imbotta rasu fuq dar il-pultruna u jimexxit ida ma' wiċċu u serħet rasa fuq sidru. Meta tkun ħsibt kull ma stajt, Silvja, u tkun xjaħt biżejjed biex tarmi kull ma ġbart, ikun fadal l-imħabba. Il-mużika, il-poeżija, Silvja, mhumiex li f'ħaġa waħda. Imħabba. Inħobbok, Karlu Manju. Serraħ rasek. Inħobbok. Fes f'sitlu f'widneħ u reġa' ħares ċas f'għajnejha. Grada tiklet bil-melħu biżmien min jaf kemm ħabtet ix-xemx fuq dal-bibien.